Il-Ministru tat-Traffiku elett mill-poplu Aron Farrugia qed jaħrab minn dibattitu fuq it-televiżjoni mad-Deputat Nazzjonalista Adrian Delija. Dan kif l-aħħar jiem il-programm Opinjoni għamel stedina uffiċjali lill-Ministru Farrugia sabiex din il-ġimgħa jieħu sehem f'dibattitu ma' Adrian Delija ħalli jiddiskutu s-sitwazzjoni allarmanti ta' traffiku, sfida illi ta' kuljum ġurnata wara l-oħra iċ-ċittadin Malti qed ikollu jħabbat wiċċu ma' ħassi attwal moħlija wara dwal ta' brejkijiet, lejl u nar. Bosta esperti qed jisqu li dan huwa frott iż-żieda eżorbitanti fil-popolazzjoni min jgħid raġuni u min oħra. Madankollu l-fatti jibqgħu li soluzzjoni għal dan kollu jidher illi m'hemmx. Aron Farrugia jinsab skomdu u taħt pressjoni tant illi ma jridx jiddibattiti fuq it-televiżjoni, dibattiti illi taħt Gvern Nazzjonalista kienu jsiru ta' kull ġimgħa. Dibattiti illi l-Gvern ta' qabela jrid jeqret għal kollox biex ma jisponix id-djufija tiegħu. Net News staqsa lil Farrugia jekk kienx se jaċċetta din l-istedina bil-Ministru tat Traffiku jibqa' jinsisti li jrid jitkellem biss fil-kumdità tas-siġġu parlamentari tiegħu biss. Fi kliem sempliċi, monologu u mhux dibattitu. Kun qed taċċetta l-istedina li saritlek għal dibattitu ma' Adrian Delija, Ministru? Għal-istedina fuq net television tkun qed taċċetta? Aħna l-arena tagħna hija l-Parlament mhux net television. Ma l-istedina fuq net television tkun qed taċċetta, Ministru? Mistoqsija sempliċi qed nagħmel. Iwiġibilek, jiena l-arena tiegħi hija l-Parlament. Fil-Parlament ħajkollu opportunità. Mintux ħadd taċċetta li tiġi fuq net television tiddibatti miegħu. Għalfejn fuq television ħammorru fil-Parlament. Kun qed taħrab mid-debate miegħu ġifier fuq net television. Għada, nistiednek. Tiġi inti, hemm Strangers Gallery. Sa dan it-tant, il-poplu qed jibqa' imwaħħal fit-traffiku bl-ansjetà dejjem tiżdied. Il-ħin dejjem jonqos u s-serbut ta' karozzi dejjem jitwal. Mingħajr soluzzjoni konkreta, mingħajr pjanijiet li waslu għal viżjoni fit-tul, għajr kliem frivolu bħal weda tal-metro li issa tinsab ferm il-bogħod mill-pjanijiet ta' qabela.